Inselmilkom, illum il-ġimgħa 22 ta' Marzu, jum id-Duluri. Nilqakom ma' din il-qudiesa mexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi mill-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta. Illum f'din il-festa tant tal-qalb għalina l-Maltin, nitolbu lil Marija sabiex illum impoġġu f'riġlejha id-batijiet tagħna. Marija, atina l-qalb tiegħek biex nimxu fil-passi tiegħek fil-mumenti l-aktar diffiċli ta' ħajjitna. Fl-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Niċċelebraw illum din il-festa speċjali għalina ħafna Verġini Mqazza Marija tad-Duluri. Aħna f'Malta niċċelebraw b'devozzjoni kbira il-ġimgħa ta' qabel ħadd il-Palm. Snin ilu kienet hekk ukoll fil-Knisja kien hemm żewġ ċelebrazzjonijiet tal-Madonna tad-Duluri f'Settembru, 15 Settembru, u l-ġimgħa ta' ħadd il-Palm, ta' qabel ħadd il-Palm. Imbagħad baqgħet waħda li hija dik ta' 15 Settembru, però aħna bqajna f'Malta niċċelebrawha u niċċelebrawha b'devozzjoni kbira qegħdin hawnhekk fil-Knisja ta' Ġiesu il-Belt fejn hemm ukoll rabta speċjali lejla. Ikun hemm il-purċissjoni tal-Madonna tad-Duluri hawnhekk bis-sem ta' Monsignor Arċisqof. U hi okkażjoni llum illi aħna niftakru f'dil-lom li tant batiet imma li wkoll takkumpanjana fil-ħajja kollha tagħna u speċjalment fil-esperjenzi ta' tbatija tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mqazza Marija dejjem Verġni lill-Anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, nitolbu. U Alla fil-ħsieb moħbi tiegħek inti trid tittemm il-passjoni ta' Kristu ibnek fil-membri tiegħu imġarbin minn niket tal-ħajja u minn hemm bla qies. Kif rid li l-omm imnikta ta' ibnek tieqaf dejn is-salib tiegħu waqt li kien imut, hekk għati lilna biex bħala aħna dejjem nieqfu maħutna fit-tiġrib tagħhom. Ħanuruhom imħabbitna nkunu ta' faraġ għalihom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla
u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra lil-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bidmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr lill-Alla. Fit-tiba tiegħek mulej Salvani, flimkien tiba tiegħek mulej Salvani. Fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt ta' xnirex. Fil-ġustizzja tiegħek Salvani, għatini widen u fittex eħlisni, flimkien fit-tiba tiegħek mulej Salvani. Kun blata ta' kent għalija, fortizza qawwija ta' salvazzjoni. Inti l-blata u l-fortizza tiegħi, fġieħ ismek mexxini u wassanni, flimkien fit-tiba tiegħek mulej Salvani. Oħroġni mix-xibka li ħbew għalija, għax inti l-qawwa tiegħi. Fidejk jien nerħi ruħi, int teħlisni mulej Alla tas-sewwa, flimkien fit-tiba tiegħek mulej Salvani. Imma jien fik nittama, mulej jien ngħidlek Alla tiegħi int. Fidejk xortija, eħlisni minit l-edewwa, minit dawk li jeħduha kontrija. Flimkien fit-tiba tiegħek mulej Salvani. Kemmu kbir il-ġid tiegħek mulej, li inti rfajt għal min jibża minnek, li int ħejjejt għal min jafda fik, quddiem il-bnedmin kollha, flimkien fit-tiba tiegħek mulej Salvani. Sekwenza. Wieqfa kienet imbikkija, l-om ħdejbina fit-tbatija, fuq salib imdendel. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak l-imrar bluġieħ mitmuma, nifet sejf in-niket. Kemm tbatija f'qalb muġuha li madwejja li jifnuha, ħasset l-om minn birka. Xweġa ġarbet u xkefrija, meta ratu fit-tbatija, l-om lil-bina Alla. Qalb kull bniedem tħoss għaliha li l-om Kristu u kemm tibkija x'in tara f'dil ħasra. Min ma jħoss id-dwejjaq tagħha x'in ta' Kristu l-om jilmaħħa f'niket kbir ma' bina. Għadnu biet ta' ġensu ħati li l-Ġesu irħatu jbati taħt is-swat blaħnina. Rat l-bina u baqat miegħu f'dak l-imrar tal-mewta tiegħu waqt li ħarġet ruħu. Ommu għajn ta' mħabba lija, ġenni nħoss dik id-batija biex jien nibki miegħek. Kebbes f'qalbi nar ta' mħabba, la tħallija qatt tittabba imħabti għal Kristu. Om qaddisa isma' talbi, dawk il-pjagi qedli f'qalbi, tibnek Ġesu msallab. Aqsam miegħi dit-tbatija għal Ġesu li mħabba fija xerret demmu kollu. Ħdejn Ġesu nibki dnubiti, fis-salib nara ħtijieti, sakemm ngħix dil-ħajja. Kemm nixtieqni nibqa' miegħek mas-salib u fid-dmuħ tiegħek nissieħeb minn qalbi. Verġni mbirka om qalbina u rimiej din ħnina biex inħoss l-indiema. Mewt Ġesu qedli qudiemi,
fuq il-pjagi jkun biss klimi u l-passjoni tiegħu. Ġenni nħoss il-pjagi fija, is-salib u kull tbatija u nissaffa b'demmu. Verġin imbirka jaqaf miegħi f'jum il-ħaq biex fit-tmiem tiegħi fin-nar qatt nintilef. Bis-salib fit-triq wennisni u b'mewt ibnek ħarisni, żommni sħiħ fi grazzja. Meta jmut da ġisem f'qajjar, għamel int li jien nittajjar lejn is-sebħ tal-ġenna. Amen. Ħinja, il-Verġni mqazza Marija, għax tħaqqilha il-glorja tal-martirju li bla ma mietet ġarbet ħdejn is-salib tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ l-ommu u lid-dixxiplu li kienu ħobbu f'dejha, qal lill-ommu Mara, hawn u ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu hawn hi ommok, u minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Waħda mix-xeni kiefra u taqsim il-qalb, dik ta' tibki lil xi ħadd minn uliedha. Biraħ rajt filmat qasir ta' Palestinjana f'Gaza tibki biki taqsim il-qalb fil-waqt li tħaddan lil-bina mejjet maqtul mit-truppi ta' Iżrael u tilmenta x'għamlilhom dan, x'seta għamlilhom dan. U ftit qabel rajt l-istorja ta' f'Iżrael li tilfet lil-bina ta' 20 sena maqtul mill-Ħamas fis-7 ta' Ottubru. Dawn huma tant ġrajiet koroħ bħal dawn hemm ħafna li qed ngħixu proprju fi żminijietna f'postijiet differenti. Ġrajiet simili ta' ommijiet li tilfu lil uliedhom kemm fi gwerer jew f'konflitti bħal aggressjoni fl-Ukrajina, kif ukoll f'ċirkustanzi traġiċi oħra bħal il-każ tagħna hawnhekk il-mewt ta' Jean Paul Sofija u ta' Pelin Kaja. Żgur li hija waħda mill-akbar dbatijiet din ta' illi titlef li xi ħadd minn uliedha. U ftakart f'dawn il-ġrajiet jien f'din iċ-ċelebrazzjoni li qed nagħmlu llum tal-Madonna tad-Duluri. Niftakru llum f'Marija Alla illi kellha tant mumenti ta' dulur f'ħajjitha sal-punt imbagħad li bina jiġi maqtul brutalment fuq is-salib. Ħarħarsu ftit lejn dil-lom tad-duluri u naraw x'tallimna għall-ħajja tagħna. L-Evanġelju li għadna kif qrajna
jurina lil Marija wieqfa taħt is-salib. Hemmhekk hija l-om tal-imħabba, l-om tal-akbar imħabba. U ħajjita kienet dejjem immarkata minn imħabba kbira lejn bina u lejn kulħadd. U għaw taħt is-salib qiegħed fis-skiet l-om tal-kompassjoni li qiegħed flimkien ma' bina. Hemm is-solidarjetà fit-tbatija ta' bina. Marija hija l-om tal-fidi. Qed tara li l-bina jmut imma tibqa' temmen anke jekk qed tara kollox jispiċċa fix-xejn. Dakinhar illi derilha l-Anġlu Gabriel, il-Marija, kien qalilha fuq Ġesu dawn il-kelmiet. Kien qalilha u jkun kbir, ikun jissejjaħ bin Alla l-għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Dan huwa il-kliem tal-Anġlu. Immaġinaw il-Marija taħt is-salib qed terġa' tiftakar f'dan li qalilha l-Anġlu Gabriel u qudiema tara eżatt il-kontra. U jkun kbir, xemm kbir Ġesu fuq is-salib. Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru, it-tron fuq is-salib. Isaltan għal dejjem u hawnhekk qed tarah imut. Ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu u hemm qed tara tmiem. Ma din il-fidi ta' Marija taħt is-salib. Marija tkompli temmen anki jekk qudiema qed tara differenti. U nafu li l-fidi tagħha hija fidi illi kellha raġun. Għax anki jekk qudiema rad differenti, imma fil-fatt Ġesu dak il-moment kien qiegħed verament imut biex iqum għal ħajja ġdida. Għalhekk Marija hija jom tat-tama. Żammet fiha it-tama li dak li kienet qed tara ma kienx it-tmiem, imma kienet l-esperjenza illi kien tkellem fuqha Ġesu stess tal-ħabba tal-qamħ li taqa' fl-art u tmut biex tista' tagħti ħajja ġdida. Marija taħt is-salib hija sinjal ta' tama. Sinjal ta' tama l-Ġesu li jgħid fl-aħħar momenti fuq is-salib, sinjal ta' tama illi mill-mewt se jqum għal ħajja ġdida. Aħna l-koll għandna il-grazzja li fil-mument tal-akbar tbatija Ġesu ta' dillhom lil Ġwanni biex tkun mhux biss ommu imma id-dixxipli kollha, il-Knisja, l-umanità. Smajnieh jgħid fl-Evanġelju li Ġesu mara hawn ibnek. Imbagħad lil Ġwanni jgħidlu hawn ommok. Innutaw kif taħt is-salib, kif smajna fl-Evanġelju, kien hemm mhux biss ommu imma oħt ommu ukoll. Imma Ġesu lill-ommu ma jafdajx fidejn oħta, imma fidej Ġwanni. Għax Ġwanni jirrappreżenta id-dixxipli din il-familja ġdida, il-Knisja, u ried illi tkun l-umanità kollha. U għalhekk
omna il-koll. Biex aħna l-koll li aħna d-disċipli ta' Ġesu ikonna l-kuraġġ illi għanna magħna dil-lom li takkumpanjana fil-ħajja tagħna. Takkumpanjana dejjem u speċjalment li tkun magħna fl-esperjenzi ta' tbatija. Meta aħna nafu li dil-lom ta' jenna Ġesu fl-iktar mument ta' tbatija tiegħu u fil-waqt li hi wkoll qed tbati nafu li għandna li tifhimna. U tifhimna speċjalment fil-mumenti l-iktar diffiċli tal-ħajja tagħna, fejn aħna naraw biżdlam il għaliex Marija għaddiet minn dan ukoll. Manna lila li takkumpanjana fil-ħajja tagħna. U għalhekk illum nixtieq ngħid talba speċjali għalina l-koll biex aħna dejjem ikonna dil-lom li magħha nimxu il-mixja tal-ħajja tagħna. U nixtieq ngħid speċjalment talba għall-ommijiet, speċjalment dawk li għaddejjin minn tbatija minħabba it-telfa ta' wliedhom, jew il-mart ta' wliedhom, jew minħabba xi problemi fil-familja, jew għax wliedhom qabdu triq żbaljata. Nitlob biex ikollhom il-faraġġ tal-akkumpanjament ta' Omna Marija, biex jarfu li huma mhuwiex waħedhom fit-tbatija tagħhom u biex Marija tgħinhom ħalli huma wkoll ikunu jixbħuha, speċjalment fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba kif naraw f'Marija taħt is-salib. Nitlob biex huma jkollhom il-kuraġġ li jibqgħu disċipli ta' Ġesu qrib tiegħu u jibqgħu jagħtu xhieda ta' din il-fidi f'ħajjithom. Nagħmel din it-talba għalina l-koll u Madonna tad-Duluri, idħol għalina u kun int dejjem omna fil-mixja ta' ħajjitna. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fil-mħabba tiegħu għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelju tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbuk mulej biex aħna jkollna dejjem dil-lom li takkumpanjana fil-ħajja tagħna li inti tajtilna bħala rigal meta kont fuq is-salib. Nitolbuk mulej għal dawk l-ommijiet li għaddejjin minn diffikultajiet fil-ħajja tagħhom minħabba jew it-telfa ta' wliedhom, jew il-mart ta' wliedhom, jew minħabba problemi fil-familja, jew ukoll minħabba li wliedhom qabdu triq żbaljata. Nitolbuk biex inti tgħinhom permezz ta' dil-lom li tajtna nitolbu. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, fl-Artimazza, f'Gaza, għal daw kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mebeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu mulej biex aħna nitalmu minn Marija inkunu viċin daw kollha li qegħdin ibatu biex bil-preżenza tagħna nuru solidarjetà u mħabba lejhom. Nitolbuk għal daw kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, biex inti mulej tilqahom fi ħdanek u tagħti il-faraġġ lill-familjari tagħhom. Mulej Alla tagħna il-qatt talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti ta' din il-familja tiegħek u jibdilhom fis-sagrament tal-fidwa tal-bniedem. Dan is-sagrament tal-fidwa ħdej l-artal tas-salib kienet imsieħba bil-qawwa kollha ta' qalba il-Verġni Marija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex inti fl-erf tal-provvidenza tiegħek rid li ibnek tkun wieqfa ħdejn is-salib u hekk ittemm iġbijat tal-imoddi u tagħti xhieda ġdida ta' ħajja. Hemm ħdejn is-salib il-Verġni Marija tiddi bħala Eva ġdida biex kif kienet mara li tatsema fid-dnub hekk tkun mara wkoll li tagħti sema ħajkollha l-ħajja. Hemm ħdejn is-salib laqgħet b'imħabba ta' il-mledbini mxerda li bil-mewt ta' Kristu kien irreġgħu nġabru flimkien u hekk temmet il-misteru ta' Sion. Hemm ħdejn is-salib kienet ġbija tal-Knisja l-Arusa ta' Kristu. Il-Knisja li hija u tikkontempla l-Verġni qalbina iżżomm sħiħa l-kelma li tagħti l-arus tagħha l-ambeżza mit-teddid u lanqas infarka mill-persekuzzjonijiet. Għalhekk nissiebu mat-tejja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Glorja tiegħek, Osanna fl-ora ta' smawet. Birek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna. Qaddis tas-sewwint mulej u jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti il-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejnu quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu ikkonsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' l-dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluk glorjus tiegħu fis-sema
Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitlob l-Ispirtu Qaddis tiegħu nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol Marti Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tas-silim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidu fl-imħabba Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Anton, li qaddej tiegħek minn għamel jistħoqli, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qa bit-tieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek, għadder missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu għadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-santna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għaddejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih int tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsra ta' kuljum matina llum, aħfrinna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina. Ma daħanix fit-tiġrib, iżda eħlissina mid-deni. Eħlissina nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrit fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li neħħi dnubiet ta' dinja, ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
nistgħu ngħidu vojta sabiex il-lejla noħorġu bil-pellegrinaġġ nazzjonali immexxi minn Monsignor Arċisqof mill-Knisja tagħna fis-6 ta' filgħaxija. Aħna nħeġġukom sabiex tinaqdu magħna biex din tkun verament manifestazzjoni tal-fidi tagħna ta' dak li aħna qed niċċelebraw hawnhekk ġewwa l-Knisja fit-toroq ta' Beltna. Jiena minn issa nirringrazzjakom u nħeġġiġkom tkunu magħna llejla fis-6 ta' filgħaxija. Nitolbu. Issa li tqarbilna bir-ran tas-salvazzjoni fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Parakletu jimla l-Knisja tiegħek u jissawwa bil-kontra fuq il-ġnus kollha għax dan kiseb Kristu il-Assisi kbir tagħna bis-sagrifiċċju tas-salib waqt li ommu kienet imsieħba fil-passjoni tiegħu u li jgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum il-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta. Il-lejla nħeġġukom tattendu u tipparteċipaw fil-purċissjoni bl-istatwa tad-Duluri li ssir f'diversi parroċċi f'Malta. Hawnhekk fil-Belt l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi l-purċissjoni li toħroġ mill-Knisja ta' Ġiesu fis-6 ta' filgħaxija. Tista' tiċċekkja x'attivitajiet se jsiru fil-parroċċa tiegħek f'dan iż-żmien tar-Randan billi żżur il-website ħinijiet.knisja.mt. Narrafkom ukoll li l-ktieb Soter li jiġbor fih talba Randan il-ġimgħa mqazza u lajt jinsab għal bejħ. Fil-ktieb hemm talb komunitarju meditazzjonijiet spiritwali li jirriflettu dwar iż-sbuħija tal-passjoni tal-mulej u d-dawl tal-qawmin tiegħu. Il-ktieb jinxtara mill-kurja tal-Arċisqof il-Furjana jew mill-ħwienet tal-kotba Kattoliċi kollha. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-kumplament tal-ġurnata tajba.